Naħseb tibqa klassika. U mobil fejħan nisflu fl-imkien? Dinija. U nkantaw fl-imkien? L-ewwel tfajla li ħabbej. Lana! L-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaq bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn. Nixtieq naf x'kien il-kaġu il-għaliex t'għandek x'raġun min imħabb trid tinħal bla ma qatt jien għamilt żball. Waħdi llum noħlom fix-xeni tali moddi nisma' d-diski li kantajna bejn flimkien. Et narak tarek itir et tersaq lejja u fl-irdum jinstema l-ekku ta' dal-klim. Jien għad ninħobbok ma ninsik għad kull jum nistenna u nittama li nara l-ewwel tfajla li ħabbejt f'dulur kbir li poġġejt li tlaq bla ma ħsibt xejn x'jistgħu jagħmlu dawn l-għajnejn min nindun fridni narkib tfajl oħra jien diġà sibt biex dal-vojt ma jimliħ ħadd qalbi l-sira tal-passat. Bravo! Smajta najtu wers u nkantaw. Ejja, fil-fat kien hemm biċċa, eżatt kif dak il-ħin smajt xi ħaġa tal-passat. Indonajt. Mela, sinjuri, applaus Sir Christian Ading! Thank you. Bravo.